Meta tixtri mit-telebeħ ta' kalamita, għandek 14-il ġurnata biex taħsiba. Cool and relax. Mela. Sa' minutilu kienet jgħat mija xkun l-UEFA. Fil-ħin ġejt fuq siġġu? 30 sena esperjenza television, taħseb li ma nkunx fil-ħin ma tispiċċa l-ġingil. Minti, għatlu cool and relax, tiku għal-kont. Mela, cool u ixrob. Cool u ixrob. Kif għal xaħat ta' dili envelop għandi xie kontaw. Kif għana rej? Għaraj, ta' Jena meta, jien kif ngħidilkom dejjem, meta niġi fdal-istudio nirrilassa. Għalli kull hemm relax. Jien nirrilassa wara ġurnata minn ħaġa. Ma tirrilassa għax inti taf. Li milquha hawnhekk. Da żgur. Mhux biss fl-istudio u min-nies li hawn madwarna, imma meta l-ispettaturi wkoll, jiġifieri jiena. Hawnhekk wara tant snin bħalek kun ħossna ħomu. Mhux hekk? Ħanilabu ħom. Ekku. Għal-Malta nirrilassa. Ekku. Dejjem xi ngravata sabiħa rej araħ. Kollu tmintim kollha. Inbidlu l-kuluri, jo. M'għandek xi nebkien hu ver. Tiffieli ma tinġibilek għadha. Ġibili ħadha tagħmel le. Għax kienna xi ħaġa aħna bil-ħarba nieklu ta'. Mhux hekk. Bil-ħarba. Mhux hekk. Mela, x'għandna sabiħ rej? Mela, llum jiena ħafna drabi meta niġi hawnhekk nitkellmu sa ovvjament normali nitkellmu fuq il-mittidea tal-Partit Laburista. Grazzi. Il-mittidea maġuna mal-mitsena tal-partit, għax il-mittidea ħarġet mill-mitsena ta' Partit Laburista. U kienet li daw l-idejat differenti li kienu idejat li jxpurnaw l-idejat il-qoddim għal-ovvja għal-ovvja biex daw l-idejat immexxuhom il-qoddim għal-futur u l-ġejjieni tal-familji Maltin u Mawċin. Ġifieri kien hemm fori differenti, alright, kumitati differenti inkont kont fil-qafas tal-futur tawlinna u l-edukazzjoni, imma llum ħammorru fora oħra, il-fora tal-ambjent. Kemm huwa importanti, spjega l-Prim Ministru kemm il-darba kif ukoll anki esponenti mill-gvern l-importanza li nkomplu ninvestu biex mhux biss ninvestu fuq l-edukazzjoni u l-ekonomija u fil-infrastruttura, ma ninvestu wkoll fuq l-aspett ambjentali. Ġifieri jkollna ambjent tajjeb, kwalità ta' ħajja aħjar li neħdu ħsieb il-riġenerazzjoni tal-enerġija tagħna, immorru għal-renewable energy, għal-karozzi bl-elettriku, imma llum ħanitratta punt 29. U qabel ma nibda nixtieq illi taraw dara dal-filmat u dal-filmat imbagħad min-naħa tiegħi jiggwidana għad-diskussjoni flimkien Alfred. Naraw flimkien. Waħda mill-idejat fil-mittidea propju tirrigwarja l-ambjent u l-ġid komuni. Idea numru 29. Fil-waqt li nwettqu il-proġetti ambizzjużi infassla fil-qasam tal-iskart għandu jkompli jiġu nfassal il-proċess ta' riċiklaġġ kif ukoll it-tnaqqis tal-iskart. Għandhom jiġu esplorati metodi u mezzi ġodda fejn inħareġ l-iskart u kif jinġabar f'qafas ta' pjan nazzjonali fil-waqt li tibqa' teħrax il-ġlieda kontra prodotti li jniġsu fosthom il-plastik u l-pestiċidi. Din kienet idea oħra mill-mittidea tal-Partit Laburista għal-ġejjieni u l-futur ta' wliedek u tal-familja tiegħek. L-isfidi tal-ġbir ta' skart hija challenge f'ħafna lokalitajiet. Speċjalment f'lokalitajiet fejn hemm ħafna tibdil ta' familji, tibdil ta' residenti, bħal meta ngħidu fuq in-naħa t'isfel ta' Malta, għandna l-Marsa Skala, ġifieri hemmhekk għandna challenges kbar fejn irridu nkomplu mhux biss ninformaw u waħlu l-istampi kull meta nar ta' tnejx xi skalt jinġabar, it-tlieta xi jinġabar, eċetera. Imma wkoll inkomplu nedukaw. Nedukaw mhux biss lir-residenti u fil-lokal, imma wkoll importanti li nkomplu nedukaw it-tfal tagħna mill-iskejjel ħalli ovvjament din l-isfida kemm jista' jkun nelbuha fil-futur. U ovvjament kif nistgħu naraw hemmhekk biex inħallu wara kollox din hija aħjar
Għallu li jedna. Jina nixtieq rej li t-tfal fl-iskola nibdew nalmuhom ukoll biex anke jużaw oġġett tista' terġa' tużah ma tarmihx. Għaliex qed inġema' ħafna skard kultant li stajna għamilna xi ħaġa oħra bih. Plastik pereżempju. Il-plastik pereżempju jiena nixtieq li minn jannar li ġej. Ma mor jien nixtieq li qata li tmur tixtri mitu basket. Jiena kull darba li mmur nixtri u nara lin-nisa u l-irġiel jitolbuhom borża. Biex jitfaw l-affarijiet ġo fija. Nejdilhom inti meta tmur il-baħar. Mhux xuga man tal-baħar tieħu. Jiena l-ewwel wieħed. Imma ħażin, Fred, ħafna ħażin. Meta mmur nixtri. Ma nagħmel xajt bħalek ver, nhar ta' tnejn mmur nixtri pereżempju. Iva, ħalli basket fil-karozza. Meta jfettilli mmur nixtri. Ħalli basket fil-karozza. Le m'hemm skużi. Ħalli basket fil-karozza, ħalli tixtri meta tixtri. Jew kaxxa tal-kartu. Meta tixtri, titolbu basket ħalas għalih. Ekku. 5 euros nagħmilhom jien kull borża li tiegħu. U ta' 5 euros nagħmilhom ħalli tara kif mill-ġimgħa ta' wara kulħadd iġib basket. Xi jiġifieri għal betsun u għal kartuna ħalli tieħu borża kbira daqshekk. U ejja, u mod kif iridna nibżgħu għall-ambjent. Veru. Anke l-bżiża ta' tfal. Kif ettejt Veronika l-importanti. Ma dok żżawhom ver. Imma dak ħżina, dak iż-żewġ. Jitfgħu ġol baħar. Kif ittejt Veronika, l-importanti barra li teeduka trid tinforza hawn. Jekk ma tinforzax, ovvjament aħna qed nitkellmu fuq l-importanza li llum il-ġurnata nelliminaw il-plastik pereżempju. Kemm nisimgħu inizjattivi li l-oċeani tagħna qed ikollhom problema minħabba n-numru ta' plastik li qed insibu fihom. Tal-waħx rej ta' tara qata' daqs Malta jew aktar fil-wiċċ kollha plastik u tal-biża. Għandna nkomplu ninvestu biex dil-pjaga dil-diffikultà li għandna, speċjalment f'lokalitajiet kif għattilkom, Marsa Skala waħda minnhom, San Pawl il-Baħar oħra minnhom, jiġifieri mhux qed ngħid xejn kontra daw il-lokalitajiet, imma l-fatt li għandek turnover kbir ta' nies differenti. Kemm huwa importanti li nkomplu nesieġu nedukaw biex nkunu iktar organizzati. Kulħadd jista' jgħin kif qed ngħid hemmhekk, plastic free future, change a habit. Ġifieri say no, kif qed tgħid inti, to a plastic bag. Use your reusable bag. Go, ġifieri kulħadd Jena l-lum il-ġurnata għandhom il-summa. Ma naħseb il-maġġoranza ta' wiena tkollha bidlu. Le Fred ħil għataw ħafna, jiena ma nixtri Fred. Boros. Ejtuk mhux xorta tal-plastik Fred borża. Ma mhux tal-ħwienet biss, Fred. Xorta borża, xorta borża. Mhux tal-ħwienet biss, anke l-attitudni tan-nies tagħna ġenerali ġifieri. Anke morru nixu għand il-ħaxix Fred, għalfej għandek tagħmel borża l-erba mandolinit, borża l-erba tuffiħat, borża għal żewġ tzunnarijiet. Itfa' kollox ġo kaxx għandek il-basket tal-aħdar li tmur tixtri bih imma titfa' kollox ġol ġewla tiegħek ħudhom id-dar uppostjom. Ġol ġewla, taħna ġewla intom. Ġewla, mela ma jafux. Ma jafux, ma jafux. Għalhekk importanti ħafna li mhux biss fuq l-iskart irridu nitkellmu fuq rigward l-ambjent. Imma anke l-elettrifikazzjoni pereżempju tal-karozzi. Hemm huwa importanti llum mexjin il quddiem lejn soluzzjonijiet aktar green oriented, jiġifieri li naqsu pereżempju l-emissjonijiet. Irridu naħdmu bħala pajjiż biex ikollna emission free, carbon neutral per eżempju, ġifiri kemm huwa sabiħ li per eżempju il-vapuri meta jitlu fil-port tal-belt jitfu l-magni u jkollhom shore power per eżempju, ħalli inti ma tikkrejax dak l-emissjonijiet. Dik se ssir. Il-gvern Laburista ħadem u ħadem fuq li ħadem f'dawn l-aħħar snin. Biss ngħidu li minn heavy fuel oil l-enerġija tagħna llum il-ġurnata bbażata fuq aktar enerġija nadifa. U dan huwa importanti. Fil-fatt 54% tal-irkupru ekonomiku li ħajkonna mill-Unjoni Ewropea ħatkun dal 54% investiti fuq din il-carbon emission idea li innaqsuha. U dan huma importanti daw l-inizjattivi li nkomplu mexxin fuq l-elettrifikazzjoni, renewable energy, wind farming, solar panels u nibqgħu mexxin ħalli jkollna anke fuq livell ta' kostruzzjoni jkun iktar u development fuq is-sistema ta' renewable energy. Tajjeb, u ħafna drabi affarijiet żgħar biex tnaqqas l-emissions. Pereżempju aħna l-belt għamilna kulħadd jaffej. Mal-ħajt ta' dar il-Mediterran, għamek kien isir il-parking, Monday to Sunday.
L-ewwel biċċa xogħol minnha neħħejna l-karozzi minn hemm. Ir-raġuni hija li ma kontx tgħaddi. Jiġifieri coach tat-turisti. U karozza oħra ħana. U karozza qed kisser il-mera, jew noħroġ għalik, kulħadd jiġġielet, raġunatu bil-pont u mbagħad. Allora għandek għandek imma l-iktar meta jeħel it-traffik qed terġa' titfa' first to second. First to second. Allora, aħna nixtiequ li traffik kemm jista' jkun mill-belt joħroġ malajr. Allura il-flow ta' traffiku ġiet tajba. Ara nhar ta' ħadd, ma jkunx hemm daqshekk traffiku. Il-ħadd jistgħu jipparkjaw ir-residenti ukoll. Tajjeb. Neħħejna pereżempju erba' karozzi biss huwa min jomlhom faċċata. Il-mandraġġ kienu qegħdin iżommu traffiku, tiskanta. Il-flow ta' traffik ma timxix. Aw, Malta, biżiet ikollok karozza waħda, twaqqaf traffik sħiħ. Ejja, nkunu ktar responsabbli. Semmu, pereżempju, il-proġett tal-Marsa, pereżempju, kemm naqqas exhaust. Eżgur. Għaddim ma narawix, u kemm qed nifrank kawħin. Tajna statistika. Fil-ħajja tagħna. Tajna statistika kemm naqqas ta' messjonijiet. Għaxek kemm għamlu sija fit-traffik, għamilhom sija kuljum. Ver. Żgur hemm il-familja tagħhom imma d-dar mill- Aktar arja nadifa. Għal-kemmina meta jiġi. Aktar saħħa, mhux hekk? Ekku, ekku. Ngħidu li kienu jagħmlu sew nofs fi traffiku importanti wkoll biex jisimgħu ir-radio. Bħallum ġimgħa ħankunu qegħdin diskutu l-budget. Il-budget. Ġifieri bħallum ġimgħa ħankunu qegħdin diskutu l-miżuri tal-budget. Ifimni, hemm numru ta' miżuri li diġà ħabbarhom il-Prim Ministru, ġifieri ibqa' ċert illi ovvjament il-pensjonijiet ħajerġgħu jkomplu jolew. Jiżdiedu għal-darbohra. Għal-darbohra, għal-darbohra, għal-darbohra. Dawn huma koll affarijiet pożittivi. U aħna l-pajjiż irdu mmexxuh mill-lat pożittiv ħalli n-nies mbagħad meta jiġu biex jagħżlu minn partit għal ieħor ikollhom fejn qablu. U ovvjament l-idea li dan il-budget ħajkompli jolli l-pensjonijiet, ħajkompli jolli u jinvesti fl-infrastruttura, fl-edukazzjoni, fil-saħħa, fl-ekonomija u ħafna inizjattivi oħrajn tipo li semma l-Prim Ministru wkoll li ħajkun budget fejn mhux ħajkun hemm taxxi ġodda. U budget wara ieħor, għax aħna il-budget normalment nafuh li jsir f'Ottubru. Imma f'dal aħħar sentejn kellna budget wara budget minħabba l-pandemija u l-miljuni illi il-gvern tefa fl-ekonomija, tefa għanti ċ-ċittadini, għanti l-familji Maltin, kienu out of proportion, ġifieri għamilna tista' tgħid f'sentejn għamilna erba' budgets. U dan huwa ovvjament il-budget illi ħajoħodna qudiem il-poplu għak alla jrid biex il-poplu mbagħad jiddeċidi. Grazzi lir-Re Abela. Aħna se nkomplu il-programm marajn intaqgħu il-ġimgħa d-dieħla, nfakkarkom biex titlu fil-Facebook ta' Kalamita u tagħmlu na like u xer. Hemmhekk l-tnejn fit-terazzin ta' suq tal-Belt, il-Merkanti Restaurant, naturalment fi Trier Merkanti, u għandkom ukoll kejk mingħand Xmun Caterers u hemm xi rigali oħra fosthom weekend break għal-tnejn fl-Alexandra Hotel San Ġiljan. Grazzi li l-ħakna 43,000 bħala membri fuq Facebook u wara li jintem Kalamita għal-ħin ta' 3 u nofs segun għambat fuq Facebook fejn ikonna numru ta' avvizi għalikom. Tixtieq titgħallem tuża t-tablet, il-laptop jew il-mobile tiegħek? Applika issa għal talim b'xejn għal kulħadd li ħajsir minn ġewwa ċ-ċentru tagħna fiż-Żejtun. Ċemplu issa fuq 27 33 34 08 imi tal-imxejn għalik.